Il-Fondazzjoni tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u l-Fondazzjoni Wirtartna inawguraw ir-restawr li sar fuq il-Combined Operations Room u kmamar anċillari oħra li huma parti minn kompless ta' żmien il-gwerra fil-Barrakka ta' fuq fil-Belt. Din kienet l-ewwel kamra għall-operazzjonijiet tax-xorta tagħha fl-istorja. Għal dan il-proġett il-Fondazzjoni tal-Ajruport ta' tajnuna ta' 340,000 euro, l-akbar investiment tagħha fil-prodott kulturali sal-lum. Issa illi l-proġett tlesta jaf ikun wieħed mill-aqwa attrazzjonijiet militari fil-pajjiż. Meta l-Fondazzjoni Wirtartna fl-2009 ħadet over din il-proprjetà mingħand il-Gvern sabiex tirrestawraw tiftaħ għall-pubbliku, sabita fi stat ħażin ħafna. U fil-fatt kien biss blajnuna tal-Malta Airport Foundation illi stajna nagħmlu x-xogħol rikjest ta' restawr u ristrutturar sabiex narġgħu niftuħ għall-pubbliku kif inhu llum. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni għall-Ajruport, Josef Formosa Gawci, qal li huwa ta' sodisfazzjon illi blajnuna tagħhom Wirtartna setet twettaq ix-xogħol illi kien hemm bżonn biex tagħti l-kumpless lura lill-pubbliku. Huwa pjaċir tagħna llum illi qed naraw il-ftuħ tar-restawr li sar hawnhekk fil-Combined Operation Rooms, proġett illi beda fl-2017 fejn l-Airport Foundation għenet lill-Fondazzjoni Wirtartna biex isir dan il-proġett. Proġett illi allokajna 340,000 euro għalih, però proġett illi aħna naħsbu illi sa jkompli tejjeb bil-kbir il-prodott turistiku tagħna. Il-kumpless sħiħ taħt l-art kien imbena mill-ordni fl-1566, iżda kien jintuża mill-Kuruna bħala kwartieri tal-gwerra mill-1941 lil-hemm. Hawnhekk kienet tasal informazzjoni minn kmamar anċillari oħra fl-Inħawi biex strateġisti militari jkunu jistgħu jagħtu istruzzjonijiet lill-militar u l-forzi navali f'Malta u minn Malta. Dan partikolarment fi żmien fejn il-Gżejjer Maltin sfaw vittma tal-attakki mill-ajru tal-assi. Il-kamra kienet eventwalment tintuża wkoll minn NATO fi żmien il-kriżi tas-Sweats fl-1956 u l-kriżi tal-missili f'Kuba tal-1962. Eventwalment il-kamra ingħalqet fis-sebgħinijiet.